Bilan li One jasal fil-proġett li kollu OB unit ġdid fix-xhur li ġejjin, tul din il-ġimgħa qed tintalab l-għajnuna tal-pubbliku f'diversi programmi tal-istazzjon. Bit-tema Inxandru l-futur, il-kampanja ta' One qed issir mal-Partit Laburista li b'dan l-apparat teknoloġiku jkun jista' jxandar għad kbir ta' attivitajiet li organizza b'mod partikolari fil-kampanji elettorali. Irridu nkunu dejjem pass qabel ħaddieħor, dak li jiddistingwina minn ħaddieħor illi dejjem naraw kif nistgħu ntejbu il-prodott tajjeb ħafna li diġà għandna biex bekk inkunu nistgħu nippreparaw għal kampanja elettorali tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsill Lokali fil-xhur li ġejjin għaliex irridu nxandru minn lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex, irridu nxandru bl-aqwa kwalità. Wieħed se jkun jista' jagħti s-sem tiegħu wkoll billi jżur il-lokkalitajiet fi ġranet partikolari meta fiċ-ċentru Laburista imur tim tal-Partit Laburista. Dettalji dwar dan qed jingħataw kuljum fuq One Radio fil-4 u fil-5 nofs ta' filgħaxija. Irridu mmorru fil-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex u allura Manuel Kuxkieri li huwa sinonimu ma' proġetti kbar tal-Partit Laburista se jkun jagħti idur il-lokalitajiet kollha madwar Malta u Għawdex għaliex ħajkun qed idur distrett kuljum. Flimkien ma' rappreżentanti tal-Partit Laburista fil-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex se jkun fil-pjazzezz u fiċ-ċentri Laburista biex jiltaqa' magħkom u jieħu id-donazzjoni. Iżda l-benefiċċji ta' xi ħaġa mhumiex marbuta biss mal-politika, għalhekk ma' din il-kampanja ingħaqdu l-preżentaturi kollha ta' One.